Mela jiena dejjem ngħid u darba kien hemm min ġieli qalli qatt tinsa minn fejn ġejt, ġifieri fejn trabbejt. Mill-belt. Le, irrelevanti. Eżempju, jiena jekk kont persuna ta' fqir jew ta' triq jew ġenerali. U llum il-ġurnata int persuna taf kif ta' standard jew ta' kalibru, qatt tinsa minn fejn bdejt. fuq di. Għax inti meta tirrealizza minn fej bdejt tapprezza ħafna iktar l-oġġett u nisa madwarek ma taraħħom għad-dubbin għax tkun taf. Sew dik waħda u ġaġa oħra li darba kienet qalti li waħda anzjana u nux fej kont f'xi waiting room. Fil-fatt mietet il-lum l-anzjana wara. Jista' jkun għax ilu naqa'. Le. Imma darba kont qiegħda fuq it-telefon imsommu u kien hemm dil-mara konna f'waiting room u bdiet tisma' nitkellem fuq il-mobile. U jiena bdiet ngħidla tagħmeli jekk tittajt fuqi tagħmeli jiena sejra hekk u kif tajt. U bdiet tajt fuq eżempju fuq Matthew dil-persuna ilu ta' ġifieri eżempju ammont qiegħda fuq it-telefon bdiet tajt li u jien sejra mhux hu jaf eżempju. U kif tajt. Complaint. Le, jiena qed ngħid isni taf kif. Mingħajr opinjoni. Eżatt. U kif tajt dil-mara, ġifieri di promise għalu ili u ndem ngħidha. Dil-mara qalt li isma' sinjorina ħin qalt li għax vera tidher tifla qalt li hekk qalt li onesta hekk. Qalt li joqgħod attenta. Qalt li għax min jgħid miegħek fuq ħaddieħor ma ħaddieħor qed jgħid ma ħaddieħor qed jgħid fuqek. U dik għalija jiena xi ħaġa li ġieli għatta u ġieli għatta anke fuq is-socials tiegħi. Naħseb xi ħaġa li vera nemmina, meta xi ħadd jgħid miegħi fuq xi ħadd ngħid min jaf ma warajja da mela kemm ħajjgħid. Naqbel jien. So, fuq għadi. heads off.